Matul ħajtu, Domintov ġibet lejh folol kbar. Anke wara mewtu, minkejja x-xemx tiżreġ fil-11 ta' filgħodu, mijiet ta' nies segwew il-quddiesa fġieħ il-ġgant tal-politika Maltija barra l-Konkatedral ta' San Ġwan. Bħalissa għaddejja l-quddiesa preżenti f'Kavere ġewwa l-Katedral ta' San Ġwan. L-emozzjonijiet barra ma naqsux. In-nies tkellmu magħna u qalulna li ġew hawnhekk illum biex jagħtu l-aħħar omaġġ tagħhom lill-perit li tom tant tal-ħajjithom. Ftakar meta kien jiġi xorb l-ħaġin, konna joqgħod jilgħab il-boċċi, konna qogħdu naraw hemmhekk, nafu xorb l-ħaġin nafu. L-umar s-sena tiegħu huwa tlift il-missierja. Ġiet il-tim. Għattini darba ġi. M'hemmx tagħmel issa. Ntalbu għalihom. Nurħu l-apprezzament tagħna ta' kemm għamel ma' l-anzjani tagħna. Rifaħħom mill-faqar. U mill-da jagħmel għadhom igawdu wliedna għax kemm tfal tal-ħaddiema mxew. Bil-viżjoni li kellu. Nirringrazzjaw lilu tal jagħmel magħna u lill-familja tiegħu li qasmuh mal-poplu Malti. Quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan setgħu jidhru nies minn kull sfera tal-ħajja. Deru kommossi f'mument fejn kienu qed jaraw parti mill-istorja ta' Malta isseħħ quddiem għajnejhom. Wassalni niġi hawnhekk u għax kemm ma gawdejtux fi żmieni li hija ħasra. Nisma' ħafna affarijiet pożittivi li għamel li thanks to him qed ingawdina llum għal ħafna affarijiet li għamel. Qalbet it-toħroġ u ngħid il-verità, aħna konna ġirien. Ġifieri u kien ħabib ħafna missieri. Għalija qisu t-tieni missieru l-istess. Ħassejtu ħafna għax il-ġejt minn għandu bisrajn Aħmad ħadd iktar. U mhux se jkun hawn bħalu żgur. Anke meta tisma' l-Evanġelu u hekk. Dik hija l-ħajja li għax minn tof. Għen il-batut tad-dinjità lilna l-koll. Ma nistgħux ma niġux insemmu lilu hawnhekk. Għalhekk ġejt jien biex nisma'lu qudies għar-ruħu għax ħaqqu. Ħaqqu nisimgħu qudies għar-ruħu. Jien ma jiex dak iż-żmien, imma llum il-ġurnata naf li kieku ma kienx dal-persuna l-familja tiegħi u laqqas jien għandi li għandi. L-emozzjonijiet tagħna huma li jiena dejjem niftakru meta kont żgħira dejjem kont imur il-meetings tiegħu u ġabli ħafna memorji li kont imur mal-mamu id-dedi u ħuti żgħar u baqa' f'qalbi u f'qalb Malta kollha għax għamel ħafna ġid u jixraqlu dan kollu li jagħmlulu.